فوق نت تال-أجندة تال-لقا تال-MCSD الجمعة في لودو كان من الباجت 2012. المسيحبة سوċjali prezentaw il-proposti taħħom lil-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek. Il-Chairman tal-MCSD Sani Portelli għalli il-laqa kienet waħda kordjali u l-imsieħba soċjali ddeċidew li jżommu kollox konfidenzjali. Issa mew ħafna affarijiet, voldiri però kif għatlek nixtieq li nżomm ġi diskurs b'mod konfidenzjali. Mistoqsi jekk il-Gvernu ser jagħti xi tip ta' għajnuna għal kontijiet ta' dawlu l-ilma, il-Ministru tal-Finanzi wieġeb hekk. Diversi ideat illi ovvjament nittama li nkunu nistgħu anki isibu posthom fil-budget. Kontijiet ta' dawlu l-ilma? Naħseb kummentajna biżejjed, thank you. Intant aktar kmieni il-Forum Unions Maltin indirizza konferenza tal-aħbarijiet li matula elenka l-proposti tiegħu għall-budget 2012. Il-konferenza li saret qudiem il-lukanda li fija kienet jiltaqa' l-MCSD kienet indirizzata mis-Segretarju Ġenerali tal-Forum Paul Pace u qal li tiegħu sigħet jirrikonoxxi l-forum iżda l-Gvern ma jridx jirrikonoxxih fl-MCSD. Il-President John Bencina qal li jittalba li jagħmel il-forum lill-Gvern biex għall-inqas fil-laqgħa tal-ġimgħa jkunu osservaturi ma ġietx mill-qwa. U tlabna li niġuhaw bħala observers illum. Laqqas di maċċettaw lanqas di. Bencina semma l-weda tal-Gvern li wessat tax bands u kif din għandha tiġi attwata biex tistimula l-ekonomija, kif ukoll il-ħtieġa ta' parteċipazzjoni akbar tan-nisa fid-dinja tax-xogħol. Il-forum qed jipproponi wkoll il-MTA tirrevedi il-marketing schemes b'tal immod li ma tpoġġix lill-Air Malta fi żvantaġġ.